أمي واحدة كبيرة واسمها قتل الكثير. Storja miktuba minn Klera Zoppardi li l-vjaġġ tagħha mar minn ktieb għal reċta għal film Castillo. Take-Two Entertainment nedew it-trailer għal film Castillo bis-sem ta' talent lokali inkluż Frida Kawki, Mark Mifsud, Francesca Xerri u Mark Doneo. F'wirja speċjali tal-film għall-atturi, il-kru u l-medja, TVM News tkellem mal-kittiba Klera Zoppardi li qalet li l-ktieb kien ġie ppubblikat fl-2018 u mal-produttur Carlos De Battista. Telqet mit-tfulija huwa ktieb li bbażat ħafna fuq it-tmeninijiet, jien għext it-tmeninijiet, jiġifieri hemm dan il-perjodu politiku ftit turbulenti ta' tmeninijiet, imma wkoll hemm l-om u trobbija tal-om, jew l-om jew l-mara li ma trix tfal jew mhix ċerta jekk għandix ikollha tfal. Allura jiena bħala filmmakers indunajna li stajna noħorġu storja, adattament, illi stajna nilabu ħafna u nżommu il-ruħ tal-ktieb kif kitbitu Claire, sewwa. Imma fl-istess ħin noħorġu storja li bħala film hija storja għalija. Annalise Mifsud, il-kompożitur tal-mużika, tkellmet dwar il-ġeneru partikolari ta' mużika li kitbet. Deċidejt li nikteb Requiem bil-Malti, għal 4 vuċijiet, SATB, ġifieri għal kor, u kantat kollu a cappella, ġifieri m'hemmx strumenti u ma biss vuċijiet. L-atturi prinċipali Simon Spiteri u Mark Doneo ukoll tkellmu ma' TVM News dwar l-esperjenza tagħhom. Irrepetibbli fil-verità iċ-ċans li ikun hemm li jeżisti film li jkun magħmul kompletament minn Maltin mill-bidu tal-aħħar ġi fuq kull livell. Dik diġà hija xi ħaġa rari ħafna. Kull oġġett li jinkiteb minna id-dialog bil-Malti. L-aqwa esperjenza li jiena nikteb bil-Malti biss. Min jikteb bl-Ingliż, hawn films bl-Ingliż, hawn films bit-tal kemm trid. Imma fid-dinja tagħna waħdiet għandna films. Il-pubbliku jista' jsegwi l-film Castillo fiċ-ċinemas lokali mill-21 ta' Settembru.